allegata vitma ta' violenza domestika talbet li twaqqa l-akkużi kontra missir iż-żewġ li lieda li d-deskrivitu bħala missir ideali. Ir-raġel ġimix li li weġġa ħafif li l-mara li żamma kontra l-volonta taħħa u li jeddida. U għallegatament ix li l-mara għabel sakkara fil-kamra ta' sodda wara argument minħabba finanzi. Ija għalet li dan kien inċident iżolat fil-relazzjoni tagħhom li t-mulura 25 sena. L-allegata li l taħfirlu li jom um s ideali u siħe prispettabli, għalek il-qorti ma setaċt kompli bil każ t tirġil bla xol ġew mixlija fil-qorti li li lil-ġenituri tagħhom biex jagħtuhom il-flus droga. l irġil li għandhom dipendenza serja fuq droga użaw violenza psikoloġika u morali biex jaqarqu bil-ġenituri tagħhom. Wieħed mill-irġiel ta' 35 sena minn Bormla għammet tal ħtija tiegħu u ingħata l-ħelsim mill-arrest sakemm jiġi sentenzjat nar l-erba' u għajna ta' ordni biex ma jkellimx lill-ġenituri jew lill Fil-qorti dan qal li xtieq il għax iddejjaq Ħor ta' 46 sena mill limsida u ġeb muxħati għall-akkużi miġjuba kontri. Il-ġenituri tiegħu għandhom 72 u 76 sena. Ma saret ebda talba għal-ħersim mill-arrest, e kif dan mandux indirizz fis.